Investiment ta' aktar minn 2.6 miljun euro fuq 4,000 metru kwadru ta' art mill-kumpanija E&L Enterprises. Il-kumpanija li la topera aktar minn 17 sena u timmanifattura strutturi tal-ħadid espandit l-operazzjoni tagħha mal-fabbrika diġà eżistenti f'Ħalbfar. Dan l-investiment jikkumplementa ieħor li kien sar ta' madwar 900,000 euro f'makkinarju ġdid. Permezz ta' dan l-investiment E&L Enterprises se tkun tista' takkomoda proġetti akbar u aktar komplessi fil-waqt li ttejjeb il-livell operazzjonali tagħha. Fost l-oħrajn bħalissa din il-kumpanija qed tibni l-bażi tal-flyover għal proġett tal-Imsida Creek kif ħadmet fuq diversi strutturi kbar tal-ħadid madwar il-pajjiż, inkluż fil-Waste Serve u l-Power Station u diversi proġetti kbar mill-privat. Dan l-investiment sar ukoll b'għajnuna ta' skemi ta' appoġġ tal-Malta Enterprise u Indis tat l-allokazzjoni tal-art fejn inbniet il-fabbrika l-ġdida bis-swid dik ta' qabel. Il-kumpanija E&L Enterprises tħaddem 105 persuni magħha u permezz ta' din l-espansjoni qed tara li tkompli żżid l-operat. Id-direttur maniġerjali ta' E&L Enterprises, Joseph Camilleri, fisser l-għajnuna tal-gvern bħala kruċjali biex tkattar dan l-investiment. 88 dħalt apprentice fit-tarsna, għamilta 4 snin apprenticeship, minn hemmhekk għamilt 10 snin abbord tal-post. Kif jaf kulħadd it-tarsna bdiet sejra lura u bdiet tnaqqas in-nies. Jiena ma ċċettajtix minn nifsi u xtaqt nagħmel xi ħaġa għalija. Biddilna 7 postijiet, 7 fabbriki aħna. Llum il-ġurnata din f'dal kompless u nixtieq ngħid u għandi pjaċir ngħid li min kien apprentice miegħi llum il-ġurnata qed jaħdem miegħi. F'indirizz jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela meta kien qed iżur dan l-investiment, innota kif din il-kumpanija bdiet b'negozju tal-familja self-employed u llum tħaddem in-nies u espandiet. Għalli s-settur tal-manifattura huwa qasam li b'investiment qed jagħti l-valur miżjud lill-ekonomija. Kompla jgħid li bejn l-2022 u l-2024 il-Malta Enterprise approvat investimenti Maltin li jlaħqu l-132 miljun euro u li huma ta' kwalità. Il-Prim Ministru sostna li l-investitur Malti huwa ħolqa importanti fil-ħolqien ta' karriri ta' kwalità għaż-żgħażagħ u għalhekk ukoll l-investiment fil-ħiliet tal-ħaddiema. Irrefera għal Labour Migration Policy li risqa għal fażi ta' implementazzjoni u l-importanza ta' taħriġ vokazzjonali.